Il-mobile ta' Keith Schembri li sal-ġimgħa kien qed jingħad li huwa mitluf instab fil-basket tal-evidenza fil-qorti, issiġillatu fl-istess kundizzjoni li ħallih l-espert tal-qorti meta ttieħed id-dejta minnu. Dan ħareġ wara li l-imħallef Mark Simjana żar l-strong room tal-qorti sabiex ifittex il-mobile ta' Schembri fejn instab fil-preżenza tal-avukati tad-difiża u l-prosekuzzjoni, reġistratur tal-qorti u l-espert Martin Bajjada. L-evidenza kienet ittieħdet ritratti fil-borza griża illi jinstabet fiha fejn l-espert Martin Bajjada kien sabhom lura meta marieħu l-istess mobile biex iwettaq xogħol li ordnatlu l-qorti fil-każ kriminali ta' Jorgen Fenek. Kien hawnhekk li Bajjada kien fetaħ il-borza u neħħa kaxxa bajda li fiha kien hemm l-apparat elettroniku kollu ta' Keith Schembri li fal-kompjuter goff li kien imqiegħed separat f'borza oħra. L-espert irrimarka li l-kaxxa l-bajda li kien fiha l-apparat elettroniku kienet issiġillata bit-tejp, iżda ma kienx hu illi siġilla. Minkejja dan wara li tneħħa t-tejp l-espert ikkonferma li l-lista tal-evidenza li kienet imwaħla mal-kaxxa u li kien kiteb u poġġa huwa stess kienet hemm ma' wrapping ta' stretch-and-seal. Waqt it-tfittxija Bajjada spjega li meta kien ħadem fuq il-mobile kien qata fuq ix-xifer t'isfel tal-borża tal-evidenza fejn wara li ġabar l-evidenza li kellu bżonn biddel ix-xifer maqtuħ u reġa' siġilla l-borża. Kien dan l-istess mod illi instabet l-evidenza waqt it-tfittxija. Bir-reġistratur tal-qorti l-avukat Franklin Kalleja jippreżenta żewġ ritratti li kienu ttieħdu lura meta l-evidenza kienet f'data lilu fejn ippreżenta wkoll żewġ dokumenti tal-movimenti kollha tal-evidenza illi kienet magħluqa f'borża tar-riċiklaġġ. Fid-dawl ta' dan kollu l-imħallef irrevoka l-projbizzjoni li biha kien ordna li ħadd ma kellu jmiss il-mobile sakemm jingħataw ordnijiet diretti mill-Qorti Kostituzzjonali. Din it-tfittxija saret fid-dawl tal-fatt li meta l-avukati ta' Jorgen Fenek talbu l-informazzjoni kollha li kien hemm fuq il-mobile ta' Keith Schembri, l-ex Chief of Staff tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat, l-evidenza nstabet differenti minn kif kienet ħallit mill-espert Bajjada u għalhekk il-qorti ordnat li ħadd ma għandu jmiss il-mobile sakemm tingħata direzzjoni oħra. U issa ġie kkonfermat li l-mobile ta' Schembri inżamm fl-istess kundizzjoni.